Fil-Bibbja, in-numru 40 huwa msemmi aktar minn 140 darba. Tipikament 40 jirrappreżenta perjodu fit-tul illi fih il-fidi ta' persuna titqiegħed fi prova. Barra minn hekk huwa żmien ta' laqgħa u tiġdid spiritwali. Il-fidi li ma tiġġarrabx hija fraġli. Allura, Alla għalfejn jippermetti li ngħaddu minn żminijiet ta' prova. Immaġina re li jitolbok biex tagħmel ġest nobbli biex hu jkun jista' jara jekk intix lejali. Dan huwa test li fih opportunità li twettaq xi ħaġa sinifikanti u ta' min jammira. Madankollu, xi ribelli jippruvaw jipperswaduk biex tirrifjuta din l-opportunità. Ir-ribelli qed ipoġġuk f'nassa, fil-waqt li dak li talab minnek ir-re huwa opportunità biex turi l-fidi tiegħek fih. Waqt li nkunu għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja, kultant ikun diffiċli li nafdaw lil Alla, nistaqsu fejn hu Alla meta nħossni wuġuh. Qiegħed preżenti, jifhem il-ġlidiet li qed naffaċċja. Xi kultant niddubitaw lil Alla u nistaqsu għaliex tħallini ngħaddi minn dawn il-weġat. Għalfejn dawn id-diffikultajiet jippersistu minkejja t-talb tiegħi biex int tneħħihom. Jista' jkun li tħoss rabja, weġat jew saħansitra diżappunt lejn Alla, m'intix waħdek. Il-kol kemm aħna nesperjenzaw dan f'xi punt f'ħajjitna. Għalkemm inkunu nixtiequ li Alla jsolvilna l-problemi tagħna kollha u qatt ma tagħna garanzija bħal din. Meta nistaqsu fejn hu Alla, l-Iskrittura tagħtina rakkonti mill-isbaħ li juru kif nistgħu nfittxu lil Alla f'dawn il-mumenti. L-istorja tal-Arka ta' Noe u l-Arqa. Dan ir-rakkont huwa wieħed li fih niltaqgħu m'opportunità ta' ribelljoni jew lealtà. Fi żmien ta' ħażen kbir, Noe spikka għax għażel li jgħix is-sewwa. Tista' timmaġina lil Noe, raġel anzjan jibni din l-arka enormi jipprepara d-duluvju fil-waqt li ma kien hemm l-ebda sinjal ta' xita u sħab ikraħ fis-sema. Min jaf kemm iddeħku bih. Imma Noe ma tax kasom, sempliċiment wieġeb għal kmand ta' Alla b'qalb determinata u li tisma'. Kompla jibni l-arka u bniha eżatt kif Alla xtaqa. Alla ma neħħix lil Noe mid-duluvju. Noe u l-familja tiegħu xorta waħda kellhom jesperjenzaw l-arar u xorta waħda kienu mġiela jabbandunaw djarhom u jinfirdu minn nies ta' madwarhom. U kellhom jgħixu mal-annimali li probabbilment kienet sitwazzjoni xejn pjaċevoli. Iżda t-tiebu l-fedeltà tiegħu Alla premja lil Noe u ħelos lilu u lill-familja tiegħu mid-diżastru. Ir-rakkont tad-duluvju iservi wkoll biex jaċċertana mill-ħelsien li Alla jrid f'ħajjitna. Alla jipprovdi salvazzjoni għal kulħadd permezz ta' Kristu, bħalma għamel ma' Noe u l-familja tiegħu. Għal ħafna snin, id-deżert serva bħala post ta' prova, laqa u twelid mill-ġdid ta' Iżrael u ħafna mill-mexxejja tiegħu. Wara li nħelsu mill-jasar tal-Eġittu, l-Iżraelin qattaw 40 sena fid-deżert. Dan kien meqjus bħala perjodu ta' tiġdid u preparazzjoni għad-dħul fl-Art Imwiegħda. Mosè ivvjaġġa lejn il-muntanja tal-Mulej fid-deżert tas-Sinaj u qatta 40 jum u lejl isumu jitlob. Wara li rċieva ħobbs mis-sema, Elija mexa għal 40 jum fid-deżert lejn il-muntanja mingħajr ma kiel. F'din ir-repetizzjoni tan-numru 40, Mosè u Elija urew il-fedeltà tagħhom biex jippreparaw għal missjoni speċifika li kellu Alla għalihom. U dan kollu iwassalna għal Ġesu. Ġesu, qabel ma jibda l-Ministeru Pubbliku tiegħu, iqatta 40 jum u 40 lejl fid-deżert mingħajr ikel jew xorb. Huwa biss wara s-sawm tiegħu f'djufija umana estrema illi jiltaqa' ma' tentazzjonijiet ħorox. Imma Ġesu jerħi f'dejn missieru u jirnexxielu jeleb it-tentazzjonijiet. Ix-xitan ma ltaqax ma' Ġesu b'kombinazzjoni, din kienet showdown bejn it-tajjeb u l-ħażin. Dak li jagħmel il-mulej meta mar fid-deżert kien bi skop. Prova oħra ta' Ġesu seħħet fil-lejl ta' meta kien arrestat, meta stieden lil ħbib tiegħu biex jitolbu miegħu fil-ġnien. U talab, Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Din kienet talba kuraġġuża u sinċira, speċjalment meta Ġesu kien jaf li l-mewt tiegħu kienet meħtieġa. Imma meta Ġesu irrealizza li dalwaqt se esperjenza dbatija fiżika kbira, talab li jitneħħilu l-kalċi tal-mewt. Li tgħid
tkun magħmula r-rieda tiegħek meta l-ħajja hi xi ftit jew wisq ordinarja hija ħaġa waħda, iżda li tfissirha meta qed taffaċċja tant uġigħ hija ħaġa oħra. Ġesu jintreħa għal dak li kien qed jiġi msejjaħ għalih. Huwa għażel li jaċċetta dak li Alla ppjana għalih. Poġġa l-fidi tiegħu fir-rieda ta' missieru. Ħabb lil ħaddieħor aktar minnu nnifsu u rebaħ lil ħażin bit-tajjeb. Anke jekk dan kollu wassal għal mewt tiegħu. Aħna wkoll bħal dawn il-karattri naffaċċjaw provi kuljum. Ġesu stess qal li kull ġenerazzjoni tad-dixxipli tiegħu se tgħaddi minn provi fejn ikun hemm bżonn li l-bniedem ipoġġi l-fidi sħiħa tiegħu f'Alla. Dawn it-testijiet spiss ikunu skomdi u ta' sfida. Hekk kif l-arar ħarġu lil Noè mill-comfort zones tiegħu, dawn il-provi wkoll iġelu lil ħafna minna nħorġu mill-comfort zones tagħna. Il-prova hija opportunità. San Ġagbu jgħid li għandna nkunu grati meta ngħaddu minn provi għax dawn joffrulna opportunità. Opportunità li nħallu lil Alla jiggwidana u li noqorbu lejn Ġesu. Ġesu ċertament li jista' jifhem id-djufija umana tagħna. Li kollna l-fidi f'Alla waqt id-diffikultajiet ifisser li kollna fidi fl-iskop tiegħu għal ħajjitna. Dawn il-personaġġi mill-Bibbja kollha kellhom ħaġa waħda komuni. Meta ġew biex jgħaddu mid-dbatijiet tagħhom u l-maltempati tal-ħajja, emmnu f'Alla, segwew dak li kien mitlub minnhom u wettqu r-rieda ta' Alla, anke meta ma setgħux jaraw ir-riżultat. Matul dan iż-żmien tar-randan, ejjew nersqu lejn Alla kif aħna. Huwa diġà konxju tal-vulnerabilità tagħna u dak li għaddejjin minnu fil-ħajja tagħna. Mela ejjew nagħtuh qalbna kollha u nħallu lil Mulej iwettaq il-ħidma tiegħu fina. Jalla nikbru biex niddependu inqas fuqna nfusna u nsiru aktar konxji tal-ħtieġa ta' Alla f'ħajjitna.